Il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli kien impenjat bisħieħ fil-qatt preliminari biex jassigura li servizz ta' trasport f'Ħaddingli u l-Busket ma jmurx għallar. Madankollu dak li kien wiegħed bil-miktub Manuel Delija fl-Ulju tal-2009 baqa' ma nżamx. Kien hemm fost l-oħrajn il-wegħda li r-rotta diretta, rotta 52, għandha tkompli tidħol id-dur ma' lokalità minħabba li l-lokalità tagħna hija waħda għandha firxa wiesa fl-art u allura tkun tan konvenjent illi residenti kollhom jimxu 100 metri sħaħ sabiex jaslu fuq il-venda prinċipali. Fil-fatt din il-wegħda saret segretarju tal-Ministru iżda qatt ma nżammet. Il-karrozza numru 52 qed taqta' fil-qasir mingħajr ma taqdi l-ħtiġijiet ta' dawk li joqogħdu il-playground tal-futbol u ġewwa t-tinqasam tal-bini. Dan ifisser li parti kbira mill-popolazzjoni tal-fuq minn 4,000 ruħ imferxa marraħal ikollhom l-iskarriċ li jimxu mhux ħażin. L-unika stage tagħna ta' Ħaddingli hu da. Issa jien noqgħod fejn il-ġnien il-band l-ġdid. Għandna kilometru mixi. Il-minibus li kull sija tisservi bħala diretta mal-irħula tal-madwar mhijiex konvenjenti għax mhijiex aċċessibbli għall-wheelchairs u l-pushers. Id-diretta għall-Mater Dei u l-Università tneħħiet u issa residenti qed ikollhom jaqbdu dan is-servizz mir-Rabat. Fl-istess waqt, ir-rotta 52 qed taqdi mill-parti tat-triq fuq barra tar-Rabat. Ir-rotta 52 m'għadix taqdi wkoll minn triq Borġ Ulivier fir-Rabat u allura ħafna nies li jkollhom bżonn kliniċi l-attività kummerċjali b'għanek fir-Rabat dawn ukoll qegħdin jinqataw minn din il-parti tal-komunità Arab tiegħek. Problemi oħrajn fost l-oħrajn ka' residenti tal-Busket illi issa nqatalhom is-servizz dirett minn din il-komunità tagħhom ukoll fost diversi problemi oħrajn. Is-servizz tal-arriva lanqas mod jaqdi tajjeb lin-nies tal-Busket. Kellna d-diretta mill-Belt, Rabat, Busket, Dingli. Issa aħna qtajna minma Ħaddingli. Nhar il-ġimgħa li ġejjin il-Kunsill Lokali ser jorganizza laqgħa pubblika sabiex jiġu diskussi dawn in-nuqqasijiet u biex ir-residenti Dinglin u tal-Busket jiġu moqdija ħjar. Fejn qed jiġu mistiedna kemm rappreżentanti ta' Transport Malta kif ukoll ta' Arriva Malta. Dawn tal-aħħar diġà bagħdu jinformawna illi r-rotot saru minn Transport Malta u aħna għandna nagħmlu komunikat biss ma' Transport Malta fejn anke min-naħa tal-Arriva hemm diversi nuqqasijiet u nisperaw li l-pubbliku jingħata ċans li jitkellem direttament ma' min huwa obbligat illi joffri s-servizz ta' trasport pubbliku fil-lokalitajiet tagħna.